Qegħdin fl-armerija tal-palazz u warajja għaw żewġ manekini tal-injam żmien l-ordni. Hemm manekini oħrajn bħalhom li huma ta' żmien l-Ingliżi, ġifieri xorta waħda għandhom 150-160 sena. Biss fuq il-manekini nsibu dawn l-armaturi għal ħafna nies imdorrin narawhom ġewwa l-kuruturi tal-palazz, hawnhekk ġestess dal-Belt Valletta, jiddekoraw ukoll dawn il-kuruturi. Imma l-oriġini tagħhom ma kienx biex jiddekoraw il-kurturi tal-palazz jew l-armerija bħalma kienu huma armaturi vera ħanajdulhom hekk komuni ħdejn il-kollezzjoni favoluża li hawn ġewwa din l-armerija. Min ngħidu illi xi ħaġa vera stramba u rari li ssibhom f'armeriji oħrajn u kollezzjonijiet barra minn Malta. Għaliex? Għaliex dawn huma propju l-armaturi tas-soldati. Armaturi li kien jilbes is-soldat ħanajdulek komuni mhux il-kavallier għani li kellu armaturi dekorati bħal hawn ukoll ġewwa l-palazz. Jissemmew ta' interess storiku l-assedju kbir minn ċertu Barbaro, printjat l-Italja, li qed isemmihom li għadhom kemm tpoġġew ġew l-kuruturi tal-palazz. Sfortunatament l-assedju kien hawn aktarx bejn 5,000 u 6,000 armatura minnhom dawna. Llum hawn bil-ħodu ieħor 400-500, li xorta huwa ammont sostanzjali. Id-data tagħhom hija beħed uħor minn nofs is-seklu 16 sal-bidu tas-seklu 17, kollezzjoni kbira ħafna, ftit minnha qiegħda sebita preżentament illum il-ġurnata, imma meta terġa' tiftaħ l-armerija se jkunu qegħdin jiddekoraw l-armerija u l-ħitan tagħha. Ensuring a future to our past.